Wara it-tluq ta' Justin Caruana, issa Clifton Grima jinħatar Ministru tal-Edukazzjoni u l-Isport. L-aħbar ħarġet kmini it-tnejn filgħodu bil-Gvern jagħmel dan permezz ta' stqarrija wieħed tajjeb li jiftakar li 3 ijiem qabel il-miliet wara ġimgħat ta' pressjoni qawwija Justin Caruana irreżenjat minn Ministru għall-Edukazzjoni it-tieni darba li kellha tirreżenja mill-Kabinett f'leġislatura waħda. F'istqarrija qasira l-Uffiċċju tal-Prim Ministru ħabbar li Caruana tat ir-reżenja tagħha lill-Prim Ministru li ma reżenja u aċċetta din hekk kif minħabba li ma kienx kapaċi u għannifsu li jkeċċiha minn Ministru wara rapport kundannabbli tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika hija rreżenjat waqt li l-iskejjel jinsabu għal btejhom għax ma jafux se jkun qed jiġri minnhom fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Dan kollu wara l-rapport ta' George Hisler kundanna il-kuntratt deskritt bħala wieħed abbużiv u li kiser il-kodiċi ta' etika li ngħata mill-Ministeru tal-Edukazzjoni li sieħeb ta' Justin Caruana Daniel Bogdanovic, kuntratt li minnu l-ex footballer daħħal 15,000 euro. Fir-rapport intqal kif il-Pulizija għandha dmir tinvestiga dan il-każ permezz ta' investigazzjoni kriminali b'offiżi li jistgħu iwasslu saħansitra għal pena massima ta' 6 xhur priġunerija. Fuq il-medja soċjali, Caruana kienet saħqet li mhux se tkun qed tikkontesta l-elezzjoni ġenerali li jmiss filwaqt li attakkat ir-rapport ta' George Hisler u saħqet li se tkun qed tikkontesta skont il-liġi. Tajjeb li ngħidu wkoll li minkejja l-aħħar reżenja tagħha mill-Ministru hija xorta waħda għażlet li tibqa' iggranfata mas-siġġu parlamentari tagħha. Intant, lill-Ministru l-ġdid Clifton Grima f'Settembru li għadda konna saqsejnieh dwar il-kriżi tal-għalliema li għadha sal-lum tippersisti f'numru ta' istituzzjonijiet edukattivi. Iżda dak iż-żmien kien ħareġ unqu għall-Gvern u għall-kollega tiegħu Justin Caruana. Bħala membru tal-Kabinet se nistaqsik. Hawn diversi skejjel illi daqt jibdew ħut mill-klassijiet xi 80 b'wieħed ieħor mingħajr għalliem għandek għalliema illi ma jafux l-imsena u l-imsuġġett ser ikunu qed jgħallmu bħala kabinet ħassibu soluzzjoni. Jien naħseb illi bħala xogħol u investiment li sar fl-edukazzjoni minn amministrazzjoni laburista din hija waħda bla preċedent. Dan kien il-mod li bih wieġeb il-Net News il-Ministru l-ġdid tal-Edukazzjoni b'ħafna se jistaqsu jekk dan l-atteġġjament u se jinbidel u jekk il-Ministru tal-Edukazzjoni u se jħares l-interessi tal-edukazzjoni f'pajjiżna qabel l-interessi tal-Gvern tal-Labor u ta' sħabu fil-Kabinett.